Sal-aħħar ta' din is-sena se tkun infetħet l-ewwel parti mill-proġett Massieġġ tal-Park Nazzjonali f'Taqali. Dan il-park issa se jibda jokkupa medda ta' ardaqs id-doppju li kienet tintuża bħalissa u l-pubbliku se jkollu aċċess għal żoni ġodda li sa issa qatt ma kellu aċċess għalihom. Sa qabel bdejna dawn ix-xogħlijiet, in-nies setgħu jgawdu spazju miftuħ daqs 30 ground tal-futbol. Ġala darba nlestu dawn ix-xogħlijiet kollha ser ikollok daqs 60 ground tal-futbol. Il-Ministru għall-Infrastruttura li huwa responsabbli għal dan il-proġett spjega wkoll ix-xogħlijiet żammew f'moħħhom il-vetuti pittoreski tal-Imdina. Id-dera tal-Imdina se tkun l-isfond naturali taż-żona tal-kunċerti li ħadet post fabbrika antika tal-konkrit. Ħadd id-deċiżjoni bħala Ministru sentejn ilu li nagħlaq nwaqqa u niknes letteralment fabbrika tal-konkrit li kienet ma' ġempli Stadium Nazzjonali, żona daqs 6 grounds tal-futbol li ħadd ma seta' jidħol fiha, ħlief dawk li kienu qegħdin jabbużaw bl-iskarta tal-kostruzzjoni, u issa se nkunu qed nilbuha f'żona tal-kunċerti, imma l-kunċerti ma jsirux kuljum. U allura fil-kumplament tas-sena meta ma jkunx hemm kunċert, di tiżdied mal-ispazji miftuħa għall-familji Maltin Mawċin. Il-Ministru Borġ kompla jispjega li f'dan il-proġett se jitħawlu madwar 80,000 siġra matura ma' dawk li diġem fil-park l-antik ta' Taqali. Għal dan il-għan qed tinbena sistema tal-irrigazzjoni ġdida taħt l-art li minn ġibjun kbir taħt l-art fejn isiru l-kunċerti se jibda jforni numru ta' ġwiebi oħra matwal il-park l-antik. Tissir ukoll waħda mill-akbar ġibjuni naħseb li saret f'dan il-pajjiż li qed tiġbor ammont kbir ta' ilma tax-xita, dak huwa l-ħsieb tagħha biex ovvjament permezz ta' pompi speċjalizzati nittransferjaw l-ilma tax-xita mhux fiż-żona biss tal-kunċerti iżda anke f'żoni oħra fosthom f'dan il-park li qegħdin fih bħalissa biex inkun nistgħu ikollna ilma biżżejjed tal-irrigazzjoni. Bħalissa qed isiru wkoll interventi maġġuri fil-parti tal-Park Nazzjonali sabiex ikompli jitjieb l-aċċess f'dan il-park u jiżdied ukoll l-aċċess għal partijiet li sal-ġurnata tal-lum baqgħu qatt ma nfetħu għall-pubbliku. L-anfiteatru li kien hawn fil-Park Nazzjonali wkoll qed jara xogħol kbir ta' titjib sabiex jerġa' jibda joffri spazju għall-artisti.